huwa jum li b'dispjaċir irrid ngħid jiena ġejt quddiem il-qorti sabiex nippreżenta kif qed pubblikament il-provi li jiena kelli dwar l-involviment tal-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri f'korruzzjoni bl-iskema ta' ċittadinanza. Jiena għamilt dak li wett, preżentajt il-provi tiegħi lill-qorti, jiena sodisfatt li ngħid li l-qorti sematni illi laqat il-provi tiegħi u ser tinvestiga. Jiena nħoss illi f'dan l-istadju l-unika ħaġa li għandha ssir hi illi kulħadd jiġbed il-konsegwenzi minn dak kollu li ġara. U dan jinkludi lill-Prim Ministru illi kif għadt diġà kull ġurnata illi tgħaddi u huwa jibqa' fil-kariga tiegħu hija ġurnata li tagħmel aktar ħsara lil pajjiżna. Tagħmel l-oppożizzjoni jekk il-Prim Ministru jibqa' ma jagħmilx passi. L-oppożizzjoni ser tagħmel dak li wieħed jistenna minnha politikament, li twassal il-messaġġ li pajjiżna ma jistax jibqa' f'din is-sitwazzjoni. U mbagħad irid jiddeċiedi l-poplu. Ejja ma ninsewx li huwa għajdut kbir li tissejjaħ elezzjoni bikrija, illi mhuwiex normali illi gvern li tela b'maġġoranza ta' 36,000 lanqas hu kapaċi jagħmel 5 snin fil-gvern. Dik minnha nnifisha diġà turina illi hemm xi ħaġa li mhix normali. Fi ftit kliem, l-unika raġuni għalfejn il-Prim Ministru jkun irid imur għall-elezzjoni hija biex jevita milli jispiċċa interrogat huwa stess. Diki il-gravità ta' sitwazzjoni. Dr. Gazzotti, f'ka segrat jogħġbok hemm peress jagħmel sejħa l-informazzjoni. Daw l-aħħar jumejn mill-aħħar konferenza l-aħbarijiet ta' daħlitlek xi informazzjoni x'inti għad jekk ikollok il-provi lest illi tissottomettihom. Iva u dan għaddejthom lill-maġistrat innifsu kull ħaġa. Fuq il-każ Egrant imma? Inkluż fuq il-każ. Mela għandek il-provi issa? Fuq kemm tidher interessata inti. Jiena xogħol qed nagħmel. Tista' tfittex inti wkoll ta' ġifieri mhijiex ir-responsabilità tal-kap tal-Oppożizzjoni biss, hija responsabilità tax-Xandir Nazzjonali wkoll illi ikopri l-affarijiet u li jinvestiga huwa wkoll. Jiena tajt lill-Maġistrat il-provi li jiena semmejt dwar l-iskema taċ-ċittadinanza iżda kellimtu wkoll fuq il-kwistjoni ta' Egrant. Dr. Guzzi, tikkonferma li l-evidenza l-għandek ġie mir-rapport tal-FIU. Skużani jerġa' repet. Tikkonferma li l-evidenza l-għandek ġie mir-rapport tal-FIU u jekk iva ppreżentajtu l-Maġistrat u wkoll jekk ippreżentajt xi evidenza oħra. Tista' tispjegana fiex tikkonsisti u jekk tkunx lesti tippubblika f'każ il-pajjiż jiġi biex jivvota qabel ma jiġi pubblikat ir-riżultat tal-inkjesta. Jiena nifhem illi inti u l-medja tafasni biex tistaqsini għas-sors tal-informazzjoni tiegħi. U jiena għamilta ċara pubblikament li jiena ser nipproteġi jekk hemm bżonn bħajti lil kull min jgħaddi li informazzjoni għax jiena nifhem illi biex tgħaddi informazzjoni fuq każi sensittivi bħal dawn kulħadd ikun qiegħed jibża. Għalhekk jien qiegħed inwiegħed protezzjoni sħiħa tas-sors tal-informazzjoni tiegħi. Imma għaliex jien nemmen din l-informazzjoni, għaliex jiena naf li din hija prova ċerta, mort direttament biha għand min qiegħed jinvestiga, jiġifieri għand il-Maġistrat. Għaldaqstant it-tweġiba tiegħi hija le, minix ser ngħaddilek is-sors tal-informazzjoni tiegħi anke jekk il-mistoqsija ssaqsija b'mod differenti. U qed nagħtik ir-raġuni għaliex. Għaliex jiena rrid nipproteġi lil min għaddili l-informazzjoni u rrid nibgħat messaġġ lil ħafna u ħafna nies oħrajn illi wkoll għandhom informazzjoni fuq dan il-każ u fuq każijiet oħra illi għax jien jafu issa li lest nipproteġihom ikunu lesti illi jagħmlu pass il quddiem u jgħaddu. Għaliex l-interess tiegħi huwa wieħed illi fl-aħħar mill-aħħar f'pajjiżna terġa' ssaltan il-ġustizzja u l-gvern korrott illi għandna jinkixef. Dr. Guzzi, x'inhi l-reazzjoni tiegħek għall-istorja pubblikata llum fuq l-FIU u l-mod kif wara li jissemmi persuna illi kellhom jittieħdu passi kontra tagħha l-għada il-kummissarju ma baqax jifforma parti. Referi għall-istorja fit-Times, headlines illum. Iva, illum ħarġet biċċa informazzjoni oħra illi turi illi l-FIU separatament minn dak illi għatjen illi l-FIU effettivament investigat lil Keith Schembri u terġa' wara l-investigatu l-eks kummissarju tal-Pulizija Michael Cassar tela. Jiġifieri kulħadd kapaċi, kull min juża ftit dinja kwistjoni ta' loġika, ta' raġuni
kull min juża ftit il-loġika u r-raġuni jasal għal konklużjoni waħda illi hemm xi ħaġa ħażina illi ikkonkludiet l-FIU f'dan il-każ. Għaliex li kieku ma kienx ser ikollok kummissarju tal-Pulizija illi jitlaq u eventwalment anki d-direttur tal-FIU innifsu illi jitlaq ukoll. Xattiva? Dr. Buzzatino, ħaġa biex narek xaqt nifhem sew, ġifri inti għand il-maġistrat tħalt bi provi dwar Igrant u ma nafx provi għandek dwar dan il-każ. Mbagħad għandi mistoqsija oħra. Ejnu dwar għadha għalli ma nħawdux l-affarijiet. Jiena għand il-maġistrat tħalt bil-provi dwar il-każ illi jiena kxift dwar il-korruzzjoni fl-iskema ta' bejħ taċ-ċittadinanza. Mhux dwar Igrant ġifri fimt ħażin. Dwar Igrant ċett ukoll u tajt il-maġistrat ix-xhieda tiegħi dwar Igrant. Issa mbagħad jara l-maġistrat fil-kors tal-investigazzjoni tiegħu l-informazzjoni illi jiena tajtu. Tieni mistoqsija? Tieni mistoqsija hija hemm qabel l-aħħar elezzjoni hemm inti għamilt kampanja tgħid li Joseph Muscat se jfriża l-paga minima. Fil-verità dan ma sarx hemm itlaħaq ukoll ftehim biex tiżdied il-paga minima fil-waqt li l-gvern żied id-dħul tan-nies hemm diversi inċentivi. Ma nafx, gdibt fuq diversi affarijiet, fosthom gdibt ukoll dwar il-paga minima. Gdibt ukoll dwar il-kumpanija Igrant li jieta Michel Muscat, ma nafx għadek x'taħseb il-kumpanija Igrant jieta Michel Muscat. Mistoqsija. Meta se tiddeċiedi tibda tgħid il-verità. Mistoqsija importanti ħafna. Għamilt u għabt il-verità dal-għodu stess quddiem il-maġistrat nassigurat. U tajt il-provi tal-korruzzjoni tal-Chief of Staff tal-Prim Ministru. Però punt wieħed żgħir anki fuq il-minimum wage għalkemm il-mistoqsija tiegħek onestament m'għandix taqsam ma' dak illi qed jiġri llum u mal-gravità tas-sitwazzjoni li għandna llum. Fuq il-minimum wage għandek żball, mhuwiex il-Prim Ministru illi ta' żieda fil-minimum wage huma l-imsieħba soċjali li qablu bejniethom li għandha tiżdied il-minimum wage u jien kont diġà pubblikament qatt illi jekk jaqblu huma jien lest illi bħala Prim Ministru inwetta il-ftehim illi waslu għalih l-imsieħba soċjali. Ġifieri Joseph Muscat għandu jieqaf jagħmilha ta' pappagall illi f'dan il-każ laqqas biss qed jiftaħar brixxu imma qiegħed jiftaħar brix ħaddieħor. Infakrek ukoll li Joseph Muscat ilu jitkellem fuq permettili. Infakrek ukoll li Joseph Muscat ilu jitkellem fuq il-minimum wage, anki fuq il-living wage minn 2010 issa wara 4 snin ma jagħmel xejn qed jipprova jiftaħar brix l-MCS u l-imsieħba soċjali. Has the police commissioner still not gotten in touch with you? And have any other entities gotten in touch with you, such as the FIAU? Ara, il-Kummissarju tal-Pulizija nikkonferma illi le ma avviċinanix. Jiena ngħidlek bl-Ingliż just as well għaliex jiena m'għandi assolutament l-ebda fiduċja fih anki li kieku javviċinani. Irrid infakkar illi meta fl-aħħar sena kienu kummissarju u kulħadd jaf li dammaħa assolutament l-ebda azzjoni, inkluż nhar il-ħamis meta quddiem dik l-informazzjoni drammatika illi ħarġet dan flok għamel dmiru mar imexmex il-fenek, mar fenkata. Ġifieri fuq il-Kummissarju tal-Pulizija risposta hija li le ma avviċinanix u anki kieku avviċinani jiena m'għandix fiduċja fih. Fuq jekk avviċinawnix nies oħrajn. Jiena nista' nikkonferma li bħalissa qegħdin javviċinawni numru ta' nies b'informazzjoni illi huma għandhom. Ovvjament jiena hawnhekk irrid b'sens ta' responsabbiltà u b'sens ta' serjetà niżen sew kull informazzjoni illi jiena tasalli. Jiena min ser noqgħod noħroġ pubblikament b'informazzjoni jekk jien stess ma nkunx konvint minnha. Jiena ħriġt fuq din il-kwistjoni tal-korruzzjoni fl-iskema ta' bejħ taċ-ċittadinanza għax mhux biss irċevejt informazzjoni imma studjajta u kont konvint minnha. Jekk nirċievi informazzjoni u dokumentazzjoni fuq kwistjoni oħra, kwalunkwe kwistjoni oħra, u jien inħoss li hija informazzjoni tenibli, reliable, allura jien nassigurakom li lest nerġa' nsejjaħ konferenza tal-aħbarijiet kif għamilt nhar it-tlieta illi għaddew u ninformakom biha. But what about other entities, other investigative entities? Has anyone contacted? U ġibtek diġà m'għandi xejn xi nżid fuq dak illi għaddew. U l-provi li ħadd dwar il-kumpanija Igrant ta' Michel Muscat li qed nifhem li xed dwarha quddiem il-maġistrat huma dokumenti kollha sabiex Karmana Galizja jew inkella ġibti provi. Naħseb li ma fimtniex xatt, nistieqek tara l-recording ta' dak li għaddi kif għaddi Inti tkun taf it-tweġiba. Ġibti provi ma'